Fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet, l-ekonomija Maltija kibret b'ritmu aktar maġġel mit-3 xhur ta' qabel. Skont ir-Rivista Ekonomika tal-Bank Ċentrali ta' Malta, it-tkabbir fil-prodott domestiku gross reali kien sostnut kemm mid-domanda domestika kif ukoll mill-esportazzjoni netta li kontribwew kważi bl-istess mod għall-ekonomija Maltija. Il-bank qal li r-ritmu ta' tkabbir kien aktar minn 5 darbiet ogħla mill-medja taż-żona tal-ewro. L-indiċi tal-bank dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju baqa' relattivament stabbli u kompla jindika attività ekonomika ftit ogħla mill-medja storika. Is-suq tax-xogħol baqa' pożittiv b'aktar attività u żieda fir-rata ta' impjieg. Żdiedet ukoll ir-rata tal-postijiet tax-xogħol vakanti filwaqt li l-iskarsezza tax-xogħol baqgħet għolja. Minkejja żieda fir-rata tal-qatt din baqgħet ferm inqas minn dik fiż-żona tal-ewro. Dwar il-prezzijiet, il-bank qal li l-inflazzjoni għall-konsumatur żdiedet bi ftit. L-inflazzjoni skont l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għall-konsumatur kienet ta' 2.5% f'Diċembru minn 2.4% f'Settembru. L-inflazzjoni li teskludi l-enerġija u l-ikel naqset marġinalment għal 2.3%. Dwar il-finanzi pubbliċi, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali innotaw titjib. Mir-rapport joħroġ li l-Gvern irreġistra deficit iżgħar minn dak tal-istess perjodu sena qabel, waqt li l-proporzjon tad-dejn baqa' relattivament stabbli u ferm inqas minn dak taż-żona tal-ewro. Il-Bank Ċentrali nnota wkoll li l-Bank Ċentrali Ewropew żamm ir-rati ewlenin tal-imax kif kienu s'April. Il-Bank Ċentrali Ewropew wissa li l-gwerra fil-Lvant nofsani żiedet l-inċertezza b'riski ogħla l-inflazzjoni u riski negattivi għat-tkabbir ekonomiku.